Il-Gvern Malti wera l-appoġġ tiegħu lejn proġetti ta' fejda li se jiġu implementati f'pajjiżi li qed jiżviluppaw. Is-somma totali ta' 136,320 euro se tintefaq fuq 15-il proġett. Dan bħala parti integrali mill-Għajnuna l-Iżvilupp. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella spjega li fost oħrajn dawn il-proġetti għandhom lan li jtaffu l-faqar permezz tal-edukazzjoni u t-titjib fil-qasam tas-saħħa. Ħafna minn dawn il-proġetti huma ġodda żdoħrajn se jkomplu jibnu fuq inizjattivi eżistenti. One News tkellem ma' Sister Josephine Xwiereb, Mario Capello u Dun George Grima dwar kif l-entitajiet li qed jirrappreżentaw se jagħmlu użu mill-fondi mogħtija lilhom. Aħna Sorjiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu ħanejnu proġett ċentru Madre Margherita hija skola ġewwa l-Filippini fejn qegħdin bdejna b'skola primarja u qed inkomplu nibnu għal sekondarja. Jiena nirrappreżenta il-Ghana Mission Foundation li hija dik il-fundazzjoni li fisem ukoll il-poplu Malti u għawċi qiegħda tibni l-isptar huwa speċjalizzata fil-Ghana. Dawn il-fondi ħajkunu ħafna partikolari, ħajkunu qegħdin jarmaw sala tal-operazzjonijiet, waħda mit-tliet swali illi hemm u dina ħatkun parti żgħira minn din is-sala li qiegħda tiġi armata. Moviment Missjoni Ġesu fil-Prosmu nirrepreżentaw u ngħinu l-iktar fqir, id-diżabbli u dak li ħadd ma jagħti kasu. Tfal abbandonati fit-toroq, fix-xmajja niġbruhom. Imma l-iktar lid-diżabbli li huwa teżor għalina imkisser. U nipprovaw nagħduh. Għandna l-Etjopja u għandna l-Kenja. Dal-flus ħajmorru l-Kenja. Fejn s'issa tfal diżabbli xi 230 qed jordu fuq il-karton u kallejrejt issa għandna ħajkena dara lihom kull lesta kallejrejt fi żmien 3 xhur 4 nifħuha. Grazzi lill-Maltin kollha. L-applikazzjonijiet kollha kienu evalwati minn bord apposta fil-waqt li kull proġett kien mistħarreġ u kull applikant eżaminat. Il-proġetti se jtejbu l-ħajja u nislu d-bissima fost persuni fin-Niġerja, il-Kenja, il-Pakistan, l-Eġittu, il-Peru, il-Ghana, il-Filippini, il-Mozambik, il-Gwatemala u l-Honduras.